Kemm il-darba smajnija l-lista, aħna nidulhom l-opri tal-ħniena dawn. Mhux hekk? Kemm il-darba smajnija f'dal-Vanġelu? Għandkom idea tiftakru? Kemm il-darba smajnija? Kemm il-darba rrepetija l-Evanġelista? 4 darbiet. 4 darbiet f'5 minuti. Imma għalfejn dan? Għalfejn? Lista ta' email irrepetuta 4 darbiet fil-Vanġelu. Ejja nippruvaw niftakruhom flimkien. Mela l-ewwel waħda kont bil-ġuħ u tmajtuni. Kont bil-għaġġ u sqejtuni. Kont qiegħri u libbistuni. Kont marid ġejtu żuruni. Kont fil-ħabs u ġejtu tarawni. Biżna waħda. Kont barrani u lqajtuni. Għalfejn jirrepetihom 4 darbiet tal-Vanġelu? Għalfejn? Għax huma l-ħajja tagħna, jew għandhom ikunu l-ħajja tagħna. Meta jien u int niltaqgħu ma' persuna li tassew tħobb fil-ħajja. Fejna fin ġib quddiem għajnejk il-ommok, pereżempju. Jew il xi ħadd li tħoss li verament iħobb. Tgħid il-persuna ma tħobb tassew. Kapaċi toħroġ għalik. Kapaċi tbagħti jej biex tara lilek sew. Jew tara lill-oħrajn sew. Intu jien kif inħossuna quddiem din il-persuna? Kif tħossok quddiem il-persuna? Prova rrifletti ftit, staqsi ftit lilek innifsek. Quddiem persuna li tħobb tassew, kif tħossok, kif inħossni? Tgħidli inħoss li għandi nħobb jien ukoll, iwa. Tgħidli inkun kuntent għax tħobbni, iwa. Imma veru jew le, ippruvaw riflettu ftit. Veru jew le li meta tiltaqa' ma' persuna li tħobb tassew, inti mingħajr ma trid tagħmel eżami tal-kuxjenza tiegħek innifsek u tgħid jien m'iniex kapaċi nħobb bħala din. Jien ma nafx jiġrilkom x'hekk. Il-laħwa kemm hu kapaċi jħobb, kemm hi kapaċi tagħti lilha nfisha. Jien ma nasalx biex nagħmel hekk. Hekk jew le. Jiġrilkom hekk jew ma jiġrilkomx. Għalfejn qiegħed nagħmel din il-mistoqsija. Dan hu dak li jiġrilna quddiem Ġesu. Quddiem Ġesu msallab. Dan hu dak li jiġrilna quddiem Ġesu msallab. Is-sultan tagħna mhux sultan li qiegħed fuq it-tron, mhux sultan li qiegħed fuq siġġu. Is-sultan tagħna mhux sultan li għandu l-kuruna li xtraw ilu n-nies. Is-sultan tagħna mhux qiegħed hemm biex sempliċement imexxi u jikkmanda u jġib lil dawk ta' taħtu kollha kemm huma għaddejja tiegħu. Is-sultan tagħna mhux qiegħed hemm biex jibbrainwash jalna rasna u jkollna naħsbuha kif jaħsibha. Is-sultan tagħna mhux qiegħed hemm għax għandu bżonn lili jew lilek biex ikun sew. Is-sultan tagħna mhux qiegħed hemm biex jistana hu minn fuqi jew minn fuqek. Imma sempliċement qiegħed hemm is-sultan tagħna biex jagħtina lilu nnifsu. U għalhekk huwa sultan totalment differenti, mexxej totalment differenti minn kif nistgħu naħsbuh jew nimmaġinaw aħna. Huwa sultan li t-tron tiegħu, is-siġġu tiegħu u s-salib. Imma nifhmuha sew u s-salib mhux biex jgħidilna d-tbatija ta' hija l-ogħla hija l-aqwa mhux hekk. It-tron tiegħu u s-salib biex jgħidilna illi sultan ta' veru u dak li jagħti ħajtu. U dak li ikun disponibbli biex jgħin u biex jaqdi lill-oħrajn. Dan hu l-bniedem ta' veru, dan hu l-mexxej ta' veru.
U ftit jew wies kull wieħed u kull waħda minna għandna r-responsabilità ta' xi ħadd fil-ħajja tagħna sakemm ngħixu fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. U allura meta jien inħares lejn Ġesu s-Sultan tiegħi fuq is-salib u nara li mħabba kbira għandu għalija u għall-bnedmin kollha. Nara fejn waslitu din il-ġenerożità li jagħti saħansitra lilu nnifsu. Nara fejn waslitu din il-paċenzja u din l-imħabba għalina illi kien kapaċi saħansitra jissapporti, jaċċetta is-swat tagħna, ir-rabja tagħna, l-istmerrija tagħna, l-għejra tagħna, mingħajr ma jirribatti, mingħajr ma jtina xejn lura ħlief imħabba u maħfra. Meta jien inħares lejn dan is-sultan u ninduna bil-faqar tal-imħabba tiegħi x'jiġri, jiena nagħmel il-ġudizzju universali tiegħi. Ara tmorru timmaġinaw illi se jasal xi mument fil-ħajja tagħna fejn meta ngħaddu minn din id-dinja l-oħra u x'hekk il-mulej se jiġi b'xi xettru fidu u jgħidlek isma' inti law, inti lin u inti lem. Ara ma tmorrux timmaġinaw xi ġudizzju meta mmutu. Il-ġudizzju ma jsirx mal-mewt jew wara l-mewt, il-ġudizzju nagħmlu jien, tagħmlu jien tissa fil-ħajja. Meta nqabbel il-qalb fqira tiegħi, il-qalb ċkejkna tiegħi, il-qalb egoistika tiegħi ma' din l-imħabba infinita. U nibda ninduna hemmhekk il-ħija mhux talli minix ngħinu, talli rrabjat għalih u għadni ma ħfirtlux. Il-mara mhux talli minix inħobba, imma talli kultant moħħi l-ewwel hemm f'dak u f'dik jew f'dik u fl-oħra. It-tfal mhux talli minix inħobbhom, ma talli kultant inħosshom pejs. U nistgħu nibqgħu mexjin, nagħmlu eżami tal-kuxjenza kbir tal-qalb fqira tagħna quddiem Ġesu msallab, Ġesu fuq it-tron tiegħu. Dan hu l-ġudizzju. Dan hu l-ġudizzju li minnu qed jitkellem Ġesu. Jekk jien ħajti ix iktar iggerjata, ix iktar inkwetat f'ħajti jien biex noqgħod sew jien, bħal u xekk. Min hu egoista, bħal min imexxi b'mod egoistiku, jew inkella jekk jien l-iskop tiegħi hux li npoġġi lill-oħrajn sewwa, li nħobb lill-oħrajn tassew. Qegħdin ngħixu f'dinja ta' individwaliżmu kbir, dinja ta' individwaliżmu kbir. Il-kol kemm aħna u x'hekk l-importanti li nkunu sew aħna jien. U forsi għax laqqas kulħadd, forsi tal-familja tiegħi, imma laqqas kulħadd. Għax anki dan is-sens qawwi ta' familja li kellna darba ukoll spiċċa, ukoll m'għadux jeżisti. Allura jien, imbagħad jiġik Ġesu u jgħidlek isma' tkun realizzat fil-ħajja, tkun kuntent fil-ħajja, tkun veru dixxiplu tiegħi jekk inti taħseb fl-oħrajn. U Ġesu jagħmel qabża li naħseb dalgħodu imsejħin biex nagħmlu aħna l-koll. Jagħmel qabża importanti ħafna fil-ħajja Ġesu li min din il-qabża. Illi meta jien ngħin lil xi ħadd li hu fil-bżonn, illi meta persuna għandha bżonni, dik hija l-istess Ġesu, hija l-istess persuna ta' Ġesu. Aħna niġu hawnhekk u nagħmlu sew, niġu l-Knisja u nagħmlu sew, mhux hekk? Għalfejn għax niġu hawnhekk biex nitolbu lil Ġesu, biex nitolbu ħjejna, jieħu ħsiebna, niġu hawnhekk biex niltaqgħu ma' Ġesu, niġu hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija, mhux hekk? Nhar ta' Ħadd, matul il-ġimgħa, niġu anki f'dan iż-żmien xi ħaġa sabiħa. Però Ġesu Kristu, Ġesu fl-Ewkaristija mhux qiegħed hemmhekk biss, taf fit-tabernaklu. Jekk aħna nimmaġinaw li Ġesu qiegħed hemmhekk maqful magħluq, fimna ftit mill-fidi tagħna, fimna ftit u ftit ħafna. Jekk il-Ġesu nħalluh magħluq fl-Ewkaristija u naħsbu li meta niġu hawn biss niltaqgħu ma' Ġesu, ngħidilkom li għadna lura ħafna fil-fidi tagħna. Bħalma nistma' nirrispetta, bħalma niġi hawn jiena xi nħobb lil Ġesu
f'dik id-daqsxejn ta' ostja bla ħajja. Bl-istess mod, anzi, jien nazzarda li dilkom ħafna iktar, għax iktar diffiċli. Rrid nirrispetta u nistma' lil persuni li għandi ma' ġenbi, il-persuni li ngħix magħhom fil-ħajja. Għal xejn ikun Ġesu preżenti fis-sagrament tal-Ewkaristija, jekk mhux preżenti qudiemi fis-sagrament ta' kull persuna, għal xejn. Ara taħsbu illi Ġesu u xek jinsab fl-Ewkaristija jew aħna niltaqgħu hawn fil-Knisja biex niltaqgħu miegħu hawn imbagħad noħorġu għad-darba li jmiss biex nerġgħu niġu hawn imbagħad nerġgħu niltaqgħu miegħu. Ara taħsbu li huwa hekk? Jekk nifhmu b'dan il-mod il-fidi tagħna, inkunu fimna ftit għadna ftit ħafna. Għaliex? Għax Ġesu qiegħed hawn fl-Ewkaristija f'dik id-daqsxejn ta' ostja biex lili u lilek jallimna li qiegħed preżenti f'kull wieħed u f'kull waħda minna. Mod speċjali f'dawk li huma fil-bżonn, fil-foqra. Allura, jekk jiena hemm xi ħadd li huwa bżonni, jekk hemm xi ħadd li huwa ma' ġenbu fil-bżonn, u niġi hawn jien il-Knisja, u ma nħossnejx mibgħut, ma nħossniex imqanqal biex immur, ħalli nagħtih daqqatejt ħalli ngħinu. Jiena naħseb li nkun fimt ftit minn xi fisser tiltaqa' ma' Ġesu fl-Ewkaristija. Kemm hu faċli u x'jekk niġi hawnhekk bi kwieti nagħmel nofsija bi kwieti, kien kun jien norqod. Kemm hu faċli nitkellem miegħu ma jgħidlek xejn. Titolbu xi ħaġa bit-tama li forsi jagħtik, imbagħad toħroġ barra minn hawn, jew tibda tiltaqa' mal-raġel, mal-mara, mat-tfal, ma' ħutek, ma' ħsabek ta' fuq ix-xogħol, u Ġesu jibqgħu ġew. Dak li tagħmlu ma' l-iżgħar fost ħuti, dak qegħdin tagħmluh miegħi. Ma' l-iżgħar fost ħuti. Kif inhi r-reazzjoni tiegħi għall-foqra? X'inħoss jien għall-barranin? X'inħoss jien għal minnu fil-bżonn? X'qed nagħmel għal dawk li huma l-aħħar fis-soċjetà? Il-ġudizzju tagħna mhux se jsir mal-mewt jew wara l-mewt, imma nagħmluh aħna fil-ħajja. Daqskemm aħna kapaċi inħarsu lejn Ġesu fuq is-salib u nħalluh jagħmlilna mistoqsijiet.